Bħal kull sena, l-għada tal-miliet issir l-istrina b'risq il-Malta Community Chest Fund din is-sena bit-tema Flimkien b'solidarjetà. Maratona ta' 12 siegħa fejn il-poplu Malti Wamċi jkun mistieden jagħmel donazzjonijiet tiegħu din is-sena f'nofs pandemija, istrina għal kollox differenti mis-soltu. Waqt din l-attività, il-President ta' Malta George Vella appella l-ġenerożità tal-poplu Malti Wamċi u qal li minkejja li m'għamilx tbassir ta' kemm se jkunu qed jinġabru flus din is-sena anke li xi waħda straordinarja, appella biex il-poplu Malti jkun ġeneruż. Il-President flimkien mal-mara tiegħu għattaw il-ġurnata jirrispondu t-telefon fuq il-pledge line fil-waqt li diversi persuni oħra kienet iwieġbu t-telefons li ma waqfux iċemplu. Fost dawk li kienu qed jirċievu d-donazzjonijiet kien hemm tfal li kellhom bżonn għajnuna tal-istrina matul is-snin u li ħafna minnhom fiqu grazzi għall kura li rċivew. Fl-ewwel intervent tiegħu waqt ix-xandira diretta tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech appella biex flimkien nagħmlu lil Malta aħjar biex kulħadd jgħix ħajja dinjetuża. Ejjew naħsbu f'xulxin, ejjew ma nħallu lil ħadd waħdu. Ejjew nagħmlu lil dan il-pajjiż aħjar biex kulħadd jgħix ħajja dinjetuża. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar il-wasta tal-vaċċin tal-COVID-19 f'pajjiżna fejn saħaq li dan hu mument importanti iżda fakkar li hemm mart ieħor li jirrikjedi ħafna flus u mediċina. Bernard Grech qal li sfortunatament hemm nies li minkejja l-vaċċin qed ibatu xorta u appella biex naħsbu fihom u nagħmlu l-parti tagħna biex ngħinuhom jgħixu ħajjithom. Akkompanjat mill-mara tiegħu Anne-Marie, il-kap tal-Partit Nazzjonalista reġgħu wassal l-appell tiegħu aktar tard waqt l-istess xandira. Ejjew ninaqdu bħala poplu, inkomplu nikkontribwixxu mhux biex niksru records, però biex niksru dak id-dwejja li hawn ta' ċerti nies li allura nkunu jkollhom dik it-tama, dik il-ħajja, dik il-possibilità li jkomplu jgħixu anke l-ħolm u l-aspirazzjonijiet tagħhom. Fil-waqt li kompla jħeġġeġ lill-poplu Malti Wamċi biex ikompli jċempel, Bernard Grech saħaq li l-istrina hi speċjali għax tgħin lil minnu fil-bżonn fil-ħin opportun. Waslet il-messaġġ tagħha wkoll Anne-Marie Grech fejn saħqet li din hija festa kbira u sabiħa ta' tama, kuraġġ, solidarjetà u mħabba. Iħeġġet lil kulħadd biex jagħti donazzjoni tiegħu biex ngħinu lil minnu iktar fi bżonn speċjalment f'dan iż-żmien diffiċli tal-pandemija. Tul l-istrina waslu l-messaġġ tagħhom l-awtoritajiet tal-pajjiż fosthom l-Arċisqof Charles J. Scicluna li saħaq li kull donazzjoni hija sinjal konkret li aħna lkoll nożżu lil xulxin. Filwaqt li l-edizzjoni ta' din is-sena hija l-25 waħda, is-sena li għaddiet mill-attivitajiet kollha tal-istrina inġabru l fuq minn 6 miljun euro.